Gvern ġdid nazzjonalista se jkun qed jinvesti fl-Awċin biex verament jimirħu u jaħtfu l-opportunitajiet. Kien dan il-messaġġ li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech lil ħaddiema u l-amministrazzjoni tal-kumpanija Magro Brothers fix-Xewkija, fejn ingħata merħba sabiħa fil-fabrika tagħhom fejn jipproduċu varjetà ta' ikel magħmul minn prodotti lokali. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista ntlaqa mill-aħwa John u Michael Magro flimkien ma' tfal ta' John Magro, Christian, Nicholas u Joanna Magro. Akkumpanjat mid-deputati tal-Partit Nazzjonalista Tony Bezzina, Joe Giulio u Chris Said, flimkien mal-kandidati fuq Għawdex Beppe Gallia, Norma Camilleri, Luke Said u Frank Anthony Tabone. Bernard Grech żar il-fabrika fejn isiru l-prodotti mill-ħalib għal-ġbejniet u l-irkotta, kif ukoll il-fabrika li tipproduċi l-prodotti l-oħra magħmulin mit-tadam. Bħalissa l-kumpanija Magro Brothers għaddejja b'investiment biex tirdoppja il-produttività tagħha. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista jwiet li Gvern ġdid Nazzjonalista se jkun ta' sosten għal dan l-investiment. Pjana l-Gvern Nazzjonalista ħajkomplu jgħinu lil kumpaniji bħal dawn li jkunu jistgħu jkomplu jkabbru l-operat tagħhom u joffru xogħlijiet ta' kwalità b'innovazzjoni, b'investiment kbir, imma wkoll illi l-Awċin ikollhom xogħol ta' kwalità f'Għawdex stess. Dan l-investiment se jwassal biex is-sos li huma jipproduċu jitla mal-aqwa 5 fl-Ewropa. Ħadd pjaċir nitkellem u nisma' fuq il-pjanijiet li għandhom u kelli l-opportunità wkoll naqsam il-ħsibijiet tagħna u l-pjan tagħna politiku anki għal konnettività aktar b'saħħitha għal Għawdex. Kien importanti ħafna li allura insaħħaħ il-messaġġ tagħna illi se nkun qegħdin nagħmlu mhux biss ir-4 vapur imma wkoll il-5 vapur fondi Ewropej se nkun qegħdin nagħmlu triq alternattiva għat-triq tal-Inġar biex allura jkun hemm aktar konnettività lejn Għawdex imma wkoll minn Għawdex u wkoll inkabbru il-port tal-Inġar. Kif spjegawli il-proġett tagħhom ta' tkabbir anke tal-produzzjoni li jirdoppjaw il-produzzjoni tagħhom jiddependi minn konnettività tajba lejn Malta u allura mbagħad lejn il-kumplament tal-Ewropa. Min-naħa tiegħu John Magro spjega kemm huma importanti laqgħat bħal dawn biex ikunu jistgħu jaqsmu kemm il-kisbiet kif ukoll l-isfidi li għandhom u anke l-proġetti futuri ta' din il-kumpanija Awċija. Illum ħadna pjaċir li ġej żurna kemm il-kap kif ukoll numru ta' deputati. Ħadna pjaċir nispjegawlkom l-investiment li qegħdin nagħmlu u x'impatt dan l-investiment se jġib għal-Gżira ta' Għawdex u għax-xogħol fil-Gżira ta' Għawdex. Ħan nillonċjaw fis-suq Malti ġobon ġdid illi semmejnieh Rikottina. Matul il-jum il-kamp tal-Partit Nazzjonalista żar ukoll il-kumpanija Godzone Graphics fin-Nadur li tħaddem madwar 12 l-impjegat, kumpanija li qed tuża makkinarju tal-aqwa kwalità li jiswa madwar €9,000,000. Għandna anki bħala CNC hekk kbar ħafna, ġifieri nistgħu neħendiljaw il-materjali anki l-ikbar li jiġu. Naħdmu kemm għall-klijenti tagħna anki għall-kumpaniji bħalna li m'għandhomx il-makkinarju tagħna bażikament. Nafu dak is-servizzi wkoll. Dawn iż-żjarat f'Għawdex kienu parti mill-programm ta' attivitajiet li ħejja l-Partit Nazzjonalista bi preparazzjoni għal jum il-ħaddiem.